Għal-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil huwa aċċettabbli li l-familji u n-negozji Maltin jispiċċaw biqtuh fil-provvista tal-elettriku, dikjarazzjoni li għamilha l-ħadd filgħodu waqt li kien qed jindirizza Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Meta jinqata' d-dawl jinqata' l-ftit sigħat kollox. F'dadija negattiva Busuttil qed jibqa' jgħid li pajjiżna m'għandux bżonn il-power station il-ġdida bil-konsegwenza li pajjiżna jagħmel 700 siegħa fis-sena bla dawl. Mela m'għandniex bżonna għall-ġenerazzjoni tal-elettriku. M'għandniex bżonna biex l-arja tkun aktar nadifa. Busuttil iddefenda l-power station tal-BWSC li taħdem bil-heavy fuel oil l-aktar żejt li jinġess b'detriment tal-familji tan-naħa t'isfel ta' Malta li jkollhom aktar tniġġis fl-arja. Il-famuża gidba tal-fabbrika tal-kanċer mixejn għajr gidba. Għad-diskors ta' Simon Busuttil reaġixxa l-Partit Laburista fejn qal li b'differenza dan il-Gvern raħas il-kontijiet tad-dawl bin-negozji għandhom bżonn garanzija ta' sostenibilità tal-provvista tal-enerġija filwaqt li jibqgħu b'kontijiet irħas. Il-Partit Laburista nota li b'dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista din il-garanzija ma tistax tingħata kif ma tistax tingħata garanzija li l-kontijiet ser jibqgħu irħas u mhux ser jintuża aktar il-heavy fuel oil. Dan il-Gvern ma jridx ireġġa l-arloġġ lura kemm fil-qasam tal-enerġija kif ukoll fil-qasam tas-saħħa meta gvern preċedenti ħalla l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Karin Grek u l-Isptar San Luqa abbandunati filwaqt li Mater Dei kien mifni bi problemi ta' waiting lists, sodot fil-kurituri u mediċina out of stock. Il-Partit Laburista nota wkoll li Beppe Fenekadami li għaddej minn inkjesta serja tkellemmu fuq il-korruzzjoni, vera każ tal-ispiżjar milli jkollu jagħtik temm jgħid il-Partit Laburista.